Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U d-disa sa nofru għall-irwieħ ta' Petri Grima u Joe Grek. Natu merħba lid-devoti kollha tal-Madonna ta' Pinu, kemm dawk li jinsabu fil-gżejjer tagħna Malta u Għawdex, kif ukoll dawk li jinsabu l-bot minna speċjalment fil-kontinent tal-Awstralja, fis-santwarju ta' Bacchus Marsh fejn isiru wkoll dawn id-devozzjonijiet. Inselmu l-Mons Beneditt Camilleri li jieħu ħsieb dawn iċ-ċelebrazzjonijiet sbieħ, nitolbu għalih u għall-komunità kollha tal-immigranti tagħna ġewwa l-Awstralja kemm f'Melbourne kif ukoll f'Sydney. Nilqgħu wkoll magħna f'dil qudiesa lil morda kollha, lil dawk li għaddejjin mill-mart, lil dawk li għaddejjin mit-tiġrejb tal-istennija, tal-interventi, lil dawk li qegħdin jistennew xi riżultati. Nitolbu għall-istudenti tagħna illi bħalissa qegħdin jagħmlu l-eżamijiet, nitolbu għall-familji kollha tagħna, speċjalment għal dawk l-ommijiet illi qegħdin jistennew xi tarbija biex il-Verġni Marija takkumpanjahom tul dan il-vjaġġ sabiħ tal-ħajja. Ħuti hemm narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw daw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqaddsa Marija del Verġini, l-anġeli u l-qaddisin kollha li jilkom ħuti biex jitolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaffrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. U Alla feddej tal-bnedmin permezz tal-Verġni Marija l-Arka tal-Patt il-ġdid. Inġibt ferħu wena fid-dar tal-Eżabetta għamel li aħna nwieġbu għal dak li jnebbaħna l-Ispirtu Santu. Inwaslu l-Kristu lil ħutna biex nagħtu ġieħ lil kobor tiegħek bit-tifħir tagħna u bimġiba ta' qdusija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla
miegħek jgħix wisalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slatin. F'dak iż-żmien, is-Sultan Aħab bagħat il-messaġġiera ma' Iżrael kollu u ġabar il-profeti fuq il-Karmel. Elija resaq lejn il-poplu kollu u qalilhom: kemm se ddumu titlajjaw minn naħa l-oħra? Jekk il-mulej u Alla morru warajh, inkella morru wara Baal jekk kienu hu. U l-poplu ma rafx wieġeb. Elija qal lill-poplu: mill-profeti tal-mulej bqajt jien waħdi, u l-profeti ta' Baal ilaħqu mal-450 wieħed. Għatuna żewġ tigniedes, ħallu lil dawn jażlu gendusa għalihom u jqattawh b'ċejjex u jħeduh fuq il-ħatab bla ma jkebbsu n-nar. U jiena inħejji l-gendus ieħor u nqiegħdu fuq il-ħatab bla ma nkebbes in-nar. Intom sejħu l-Alla tagħkom u jien insejjaħ isem il-mulej. Dak l-Alla li jwieġeb permezz tan-nar, dan ikun huwa Alla. Sewwa wieġeb il-poplu kollu. Imbagħad Elija qal lill-profeti ta' Baal: għażlu gendus u bdew intom, għaliex intom aktar fil-għadd. Intom sejħu l-isem tal-Alla tagħkom bla ma tqabdu n-nar. Huma ħadu l-gendus li tawhom, ħejjewh u bdew mis-sebħ sa nofsinhar isejħu isem Baal u jgħidu: Baal, weġibna. Iżda ebda kelma ma kien hemm u ebda tweġiba u baqgħu jaqbżu quddiem l-allat li kienu għamlu. F'nofsinhar Elija beda jiddieħek bihom u qalilhom: għajtu bleħenola, għax tassew Alla għandu mnejn jinsab imħasseb, jew imħabbat, jew msiefer, jew inkella rieqed ħajistembaħ. U bdew jgħajtu bleħenola u qattaw ġisimhom skont id-drawwa tagħhom bis-sjuf u s-skiken sa ma beda jċarċar id-demm fuqhom. Għadda nofsinhar u baqgħu mitlufa sa ma wasal il-ħin tal-offerta tal-vittma. Iżda ma kien hemm ebda kelma, ebda tweġiba, ebda widien. Elija qal lill-poplu kollu: ersqu lejja. U l-poplu kollu resaq lejh. U hu raġa' waqqaf l-altar tal-mulej li kien iġġarraf. Elija ħatnax il-ġebla skont il-għadd tat-tribù ta' wlied Ġakob li lilu l-mulej kien qallu: Iżrael ikun ismek. U b'dan il-ġebel bena altar għall-isem il-mulej. Ħaffer madwaru gandott, jesa daqżewġ sijan żerrija, imbagħad qiegħed sewwa l-ħatab, qatta l-gendus u qiegħdu fuq il-ħatab. Imbagħad qalilhom: erġgħu għat-tieni darba, qalilhom, u reġgħu għat-tieni darba. Erġgħu għat-tielet darba, reġa' qalilhom, u reġgħu għat-tielet darba. L-ilma tferrex madwar l-altar u l-gandott ta' madwaru imtela bl-ilma. Fil-ħin li joffru s-sakrifiċċju, il-profeta Elija qam fin-nofs u għajjat: mulej Alla ta' Abraham, ta' Iżak u ta' Iżrael, uri llum li inti Alla fost Iżrael u jien il-qaddej tiegħek. U dan kollu għamiltu għall-kelma tiegħek. Weġibni mulej, weġibni, ħalli jkun jaf dan il-poplu li jint il-mulej, int Alla u li jint dawartilhom qalbhom lura. U niżel nar mingħand il-mulej u ħaraq il-vittma u l-ħatab u l-ġebel u t-trapp sa ma xorob l-ilma fil-gandott. U dan raħ il-poplu kollu u jixteħtu f'wiċċhom fl-art jistqarru: Jahwe Alla hu, Jahwe Alla hu. Il-kelma tal-mulej: ħarisni jo Alla għax fik jien nistkenn. Ħarisni jo Alla x'fik jien nistkenn. Jien għedt lill-mulej: inti sidi m'għandix ġid ieħor ħliefek. Ħarisni jo Alla. Lem tagħhom ikattru dawk li jaħtru Alla oħra.
Lil dawn ma nsawwabx id-dem b'sakrifiċċju, lanqas isimhom ma nsemmi b'xuftejja. Ħarisni o Alla, Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi, inti żżomm f'idejk xortija, iżżomm il-mulej dejjem qudiemi għax bih fl-eminti qatt ma nitħarrek. Inti tallimni t-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm il-għaxqa għal dejjem fl-emintek. U bil-wieqfa, Alleluja! Il-modijiet tiegħek għallimni Mulej, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Alleluja! Ma ġejġ biex inwaqqa liġi jew il-profeti, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, x'en taħsbu li ġejt inwaqqa l-liġi jew il-profeti? Jien ma ġejx biex inwaqqahom iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art, lanqas li żarittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna tas-smewiet. Imma min iħarishom u jgħallimhom dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewiet. Il-kelma tal-mulej. Llum sa nkomplu bir-riflessjoni tagħna fuq it-talba tas-sliema li hija t-tislima illi Eliżabetta tat lill-Verġin Marija dakinhar illi tqila bil-preżenza ta' Ġesu li għadu fil-bidu tal-mixja tiegħu bħala bniedem hija żoll il-qarib li wkoll fix-xuħita qed iġġorr il-preżenza ta' dak li kellu jkun il-prekursur ta' Kristu, Ġwanni l-Ammiedi. Eżis l-ewwel ħsieb illi jiġina f'din it-tislima li Eliżabetta tagħti lill-Verġin Marija, imbirka inti fost in-nisa. U għaliex imbirka? Għax ġiet magħżula biex ġoġufa jissawwar l-iben tal-Alla magħmul bniedem. Kemm għandnax nirriflettu u noqogħdu fi skiet meta nifhmu illi Alla illi ħalaq lill-bniedem u għamlu kapaċi li jikkollabora miegħu biex inissel il-ħajja. Veru li l-bniedem inissel il-ħajja permezz tal-imħabba intima tal-koppja, imma Alla illi joħloq din il-ħajja. Eżis għadni kif smajt missier illi sar missier l-ewwel darba l-ġimgħa l-oħra, qal għadni ma nistax nitkellem xi rajt it-tarbija l-ewwel darba iffurmata b'kollox u tawili f'idejja, qal immutajt tara lill-Alla magħmul bniedem għax f'kull tarbija hemm Alla nnifsu tantu perfett Alla tagħna, tantu li fil-moħħbi tal-ġewf tal-mara titnissel din it-tarbija quddiem dan il-misteru kbir. Aħna inqimu, aħna nadoraw, aħna nfaħru. Ħafna minn nistana, ħafna minn nies tal-punent biex itkellem mill-Ewropa, mill-Amerika, minn nies fejn mimlijin bil-ġejt. Dan il-misteru m'għadhomx imuh. Il-misteru tat-twelid ta' tarbija, il-misteru tat-twelid tagħna. Aħna rigal kbir. Aħna rigal kbir. Tkun żgħir, tkun anzjan, tkun għadek qed tiġi format fil-ġuf. Alla hu li sa jmexxik, int opra kbira ta' Alla. Meta Eliżabetta lil Marija imbirka inti fost in-nisa qed tgħidilha imbirek il-mulej Alla tagħna. Għandna fil-bidu tal-ħolqien, għax Eliżabetta dan ma tivvintax minn moħħha. Alla wkoll ħares lejn il-bniedem u jgħidilna il-kittib tal-Ġenesi u Alla ħalaq il-bniedem fuq ġbijatu, fuq ġbijat
Alla ħalqu. Eżis, aħna, intu jien, minkejja id-nubit tagħna, ħadd ma jaf id-nubit tagħna da skemna fuqhom aħna stess. Is-supervji tagħna, l-infedeltajiet tagħna, il-ħolm fieraħ tagħna u nibqgħu sejrejn. Madan kollu, minkejja li ħafna drabi aħna ċappa ħażen, aħna nibqgħu l-istess ġbija ta' Alla. Alla ħalaqna fuq ġbijatu. Tista' tkun l-ikbar kriminali tad-dinja, imma int ġbija ta' Alla. U dejn ma jneħħiha ħadd l-ebda bniedem u l-ebda ċirkustanza ma tneħħi din ġbija sabiħa ta' Alla. Allura noqogħdu attenti, aħna fuqna nfusna. Aħna irridu nagħtu każ tas-saħħa tagħna, tas-saħħa mentali, tas-saħħa emozjonali, tas-saħħa fiżika. Ħadd m'għandu dritt fuq il-ħajja ħadd. Laqas aħna. Għax il-ħajja tajinna Alla u jeħodha meta jrid Alla, mhux meta rrid jien. Ma nistax ngħid jien issa anzjan ġbajt mid-dinja ħanneħħi ħajti, le ma tistax. Għax mixtieq dik il-ħajja, int mislufa għalik, mislufa. Eżis, Alla huwa sovran, Alla huwa sovran. Ma nistax noħodlu dak li mhux tiegħi. L-istess ħajja tiegħi, mhix tiegħi il-ħajja. U importanti illi għalina l-insara, għal min jifhem, għal min jagħmel il-proġett Alla, għal min iħobb lil Alla. Jekk inti mbagħad tittammi raġunament għalik, jekk inti tirraġuna skont iċ-ċirkustanzi, jien ngħidlek bniedem perikolos. Jiena l-iktar li nibża meta jiġu xi barranin ma jafux kif insuqu għaw Malta u Għawdex u jsuqu n-naħa l-oħra tat-triq, ġieli ntqajna magħhom fit-triqat. Perikolużi għax nitkissru. U jekk inneħħu il-liġi Alla minn ġo qalbi minn ġo mokki, jien inkisser lill-oħrajn, jien mhux ħadd ieħor. Allura jien irrid nagħmel riflessjoni profonda fuq innifsi. Jien irrid ngħid lil Alla grazzi tal-ħajja illi tajtni. Imbierek mulej ta' din il-ħajja li sliftni. Għamel li din il-ħajja tkun rigal għall-oħrajn. Kif inhija għal kulħadd. Intom smajtu xi darba li l-bniedem mhux rigal? Jista' jkollu 1000 diżabilità, 1000 problema fil-ħajja tiegħu. Jista' ma jimxiex, jista' ma jarax, però huwa rigal xorta waħda. Il għaliex huwa maħluq fuq iġbija ta' Alla. Eżis, illum nirriflettu dwar dan. Aħna rigal għal xulxejn, minkejja l-karattri li għandna, minkejja li kultant aħna nervużi, minkejja li kultant ingergru iż-żejjed, minkejja li maħniex kapaċi nfaħru lil Alla ta' dak kollu li jagħmel magħna, minkejja li kultant ma naċċettawx islaleb li jibatilna fosthom islaleb tal-mart illi jakkes din iġbija tiegħu fina u jumiljana u jċekkinna meta tiġi bżonn ħaddieħor iċekkinna, imma xorta nibqgħu maħluqejn ġbija tiegħu. Mulej jagħmel illi dak il-ferħ illi ħassew dawn iż-żewġ nisa, Marija u Eliżabetta, meta ġarrew dawk iż-żewġ ħajjiet importanti, il-ħajja tal-prekursur ta' Kristu u l-ħajja ta' dak li kellu liben Alla ma kellu jkun liben Alla magħmul bniedem. Tinnu tawa Alla ma qalx, isma' jiena mhux se noqgħod disa' xhur ċkejken f'ġewf ta' mara, le, jien niġi u nitwieled x'imkien u jġbruni minn hemm, le. Alla jgħaddi minn dawk il-ftit ċelluli li jibdew jitrabbew frott il-pjan Alla fil-ġewf ta' Ommu Marija u jgħaddi mill-istess proċess illi ngħaddu jiena u int. X'm'għandux ikollna qima lejn dan il-proċess tal-inkarnazzjoni tagħna fil-ġewf ta' Omna l-Għażiża. Ejjew irroddulu ħajr illum flimkien mal-Verġin Marija. Ejjew nitolbu għal dawk l-ommijiet illi jixtiequ li titnissel fihom din il-ħajja, ħalli tferraħhom, ħalli jkunu jistgħu jagħtu glorja lil Alla. Nitolbu għal dawk l-ommijiet illi fil-pjan misterjus Alla ma waslux dawn il-ħajjiet. Nitolbu ħalli il-kultura tal-ħajja, ir-rispett lejn xulxejn tkun xi tkun il-fażi tal-ħajja tagħna, ma jiġix nieqes u ma niddubitawx qatt mid-dritt tal-ħajja għal kull individwu. Kieku xi ħadd iddubita mid-dritt tal-ħajja meta konna ġejjin,
kieku aħna maħniex hawn. Ejjem nitolbu lil Verġni Marija preżenti f'din l-immaġni tagħha, sultana tal-familja għalinna il-Papa Benedittu. Din sultana tal-familja hemmhekk jitnislu il-ħajjiet ġodda. Ejju nibqgħu nagħtu ċans lill-Alla illi jibqa' joħloq ġbijat oħra tiegħu hawn fid-dinja. Ejjew nitolbu ħalli ġo fina nkunu miftuħin għad-dawn tal-ħajja. Jien nammira ħafna lil dawk li għandhom l-annimali, jien stess inħobbhom ħafna l-annimali u kultant tisma' min jgħidlek il-kliem jonqoshom u tassew, il-kliem jonqoshom. Aħna li nirrispettaw il-ħajja tal-annimali, il-ħajja tal-ġnien, għaliex m'għandniex nirrispettaw l-ikbar opra tal-Alla, il-bniedem. Ejjew inħallu lill-Alla ikompli jmexxi il-kuxjenza u jdawwa lilna ħalli ma nitbedu qatt minn dan it-tagħlim sabiħ illi tlajna fih. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Miġburin madwar l-artal tal-mulej, ejjew issa nresqu it-talbiet tagħna. Mulej l-ewwel talba nagħmluha għalina nfusna biex ma nitbedu qatt mill-proġett illi inti kellek għalina, ħanibqgħu nkunu għajn tal-ħajja għalina nfusna u għall-oħrajn nitolbu mulej għalina l-koll biex ikonna rispett lejn xulxejn, biex ma nobodux lil xulxejn, biex ma warbux lil xulxejn, biex ma ngħidux kontra xulxejn, imma nibnu kultura ta' ħbiberija u rispett bejnietna. Nitolbu. Il-Vanġelu tal-lum jgħidilna tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew mis-sema u l-art lanqas li żaritra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħam il-mulej illi ma nagħmilx kompromessi mal-liġi tiegħek, imma nħalli l-liġi tiegħek suprema fil-qalb tiegħi. Nitolbu. Din il-grazzja mulej illi nisma' kuljum il-kelma tiegħek u b'umiltà kbira u b'disponibilità kbira kif kienet il-Verġni Marija, inħallija tikber fil-qalb tiegħi, ħanwassal id-don tal-ħajja permezz tal-kelma lill-oħrajn. Nitolbu għal dawk il-familji illi fihom hemm it-tiġrejb, illi fihom hemm it-toqol tal-ħajja, għall-anzjani tagħna biex qatt ma narawhom pejs għalina, imma ħossuhom don, rikkezza, valur għas-soċjetà tagħna. Huma li ħadmu tant għalina, huma li taw kontribut kbir għall-Knisja, għas-soċjetajiet tagħna. Ejjew nħossuhom riżorsa sabiħa, ejjew nħarsu lejhom bħala modelli, ejjew nitolbu ħalli jkunu mħarsa fil-fraġilità tagħhom. Nitolbu wkoll għal dawk il-persuni, speċjalment ommijiet illi għaddejjin mill-mart tal-ħajja, ħalli l-mulej jkollu ħarsa taħnina u jfejjaqhom u jagħtihom illi jkunu jkomplu ma' wliedhom, ma' żwieġhom, mas-soċjetà ta' madwarna. Nitolbu. Nitfgħu il-ħarsa fuq il-wiċċ għażejs tal-Verġni Marija preżenti f'dan il-kwadru mirakulus. Hemmhekk impoġġu lill-leżiż kollha tagħna biex il-mulej iħarishom. Nitolbu għal dawk il-persuni illi qegħdin fil-ħsieb ta' moħħna u fil-ħsieb ta' qalbna, speċjalment dawk li qegħdin jistennew xi interventi mediċi, għal dawk li għaddejjin minn diffikultajiet. Illum nagħmlu talba wkoll għall-ordni tas-Sorijiet Dominikani f'pajjiżna illi għada fil-kapitlu ġenerali tagħhom se jtellgħu il-Madre Ġenerali l-ġdida. Nitolbu l-Madonna ta' Pinu ħalli tillumina, tispira li l-kapitulari kollha miġburin bħal f'ċenaklu ħalli jażlu lil min se jmexxihom fix-xogħol li ġejjin, u nitolbu biex dal-ordni Dominikan illi twilet hawn fil-gżira tagħna jibqa' jkun ta' ġejt u ta' sostenn għall ħajja spiritwali tagħna lkoll. Flimkien Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Thank you.
Itolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-Missieri li jista' kollox. Iqaddes l-offerti tagħna mulej l-Ispirtu Santu li jagħmel ħolqien ġdejt lill-Verġini Marija biex mimlija bi grazzji mis-sema tagħti għas-salvazzjoni tad-dinja il-frott tal-ġuf tagħha ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix bisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħaj bi Kristu Sidna. Int bil-kliem profetiku ta' Eliżabetta imnebħa mill-Ispirtu Santu u rejtna l-kobor tal-imqazza Verġini Marija. Bir-raġun kollu Omm il-Prekursur selmitilha bħala mbirka għax emnet fil-weda tas-salvazzjoni u għarfitha bħala Omm il-mulej għal-qadi tagħha fl-imħabba. Għalhekk nissieħbu bil-feħ fil-kantiku tal-Verġni Omm Alla biex fiċ-ċokun tagħna infaħru l-kobor tiegħek aħna u bla qiegħda ntennulek mal-qtajja tal-anġli u l-qaddisejn. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajħibati bħal ħobs raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu qal: ħudu biex xorbu minnu l-kol għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Fuq is-salib jiena. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru bil-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, wirroddulek ħajr għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu u s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek li għalihom qegħdin noffru din il-qudiesa Petri Grima u Joe Grek li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamil li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini imqazzhom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha.
illi jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infakruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jekk forsi qatt ma ringrazzajnih lil Alla tad-don tal-ħajja li talilna, tal-ġejt li mela l-qalbna, tal-emozzjonijiet li għaddejna minnhom fil-ħajja fit-tfulija tagħna meta ħadna xi pass importanti. Ejjew issa infaħruh b'din it-talba sabiħa tal-missierna, però qabel ma ngħiduha nofru l xi ħadd minn dawk li huma fil-moħħ u fil-ħsieb tagħna illi għandu bżonn l-imħabba tal-missier it-tannieqa sabiħa tiegħu biex il-missier jersaq lejh u fisimna jagħtih din it-tannieqa ta' kuraġġ u ta' faraġġ. Bil-qalb, missierna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrilna dnubitna bħalma nafru lil min huwa ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għaslimu l-għaqda li inti trid fiha int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Bil-qalb għatu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja. Mulej Ġesu Kristu. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. ايوه لا لا ما اعرفش لا جيبوش واحده لك هي Cristo
O Marija, wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imennija ingawduk fl-eternità. Għal-familji kollha tagħna, slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sultana tal-familja, itlob għalina, nitolbu. Ħatħaffef ferħana fost il-ġnus mulej il-Knisja tiegħek, imwettqa mit-talim tal-mister qaddisa u mimlija bl-Ispirtu u s-Santu biex huma u jisimgħu il-kelma tas-salvazzjoni li tħabbrilhom jifirħu għax sekket il-fidwa u jarfu bħala feddej tal-ġnus kollha lil Kristu tiegħek li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla illi jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Nixtieq infakkarkom li matul din il-ġimgħa għandkom tirċievu il-programm tal-Festa ta' Pinu għaliex il-ġimgħa d-dieħla taħbat il-festa għażiża ta' dan is-santwarju. It-22 ta' Ġunju is-sena ħajaħbat il-ġurnata tas-Sibt. U għalhekk qed nagħmlu żewġ appelli, l-ewwel għall-voluntiera biex nhar it-tlieta li ġejja jiġu jgħinuna biex isir l-aħħar tindejf u ħasil tas-santwarju għall-festa kif dan ikun fis-7 ta' filgħaxija. Kif ukoll sa tlieta jew l-aktar sa bħallum 8 ijiem filgħodu qed nagħmlu appell biex min għandu il-weraq tal-Bella Donna biex inżejnu il-wart ikun nitolbuh biex iġibu sa bħallum 8 ijiem filgħodu. Grazzi. Madonna